Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Iltqajna hawn biex fil-waqt li nieħdu sehem fis-sagrifiċċju tal-Qudiesa niċċelebraw il-festa tal-Madonna tal-Fiduċja. Din id-devozzjoni bdiet fis-seklu 18 meta pittur Taljan pinġa iġbija tal-Madonna bil-bambin u ta' din iġbija lil waħda soru. Il-Madonna wedet lil din is-soru li tagħti grazzi speċjali lil dawk kollha li jqimu iġbija tal-Madonna tal-Fiduċja. Din id-devozzjoni xterdet fis-Seminarju Maġġuri ta' Ruma. Il-Madonna tal-Fiduċja saret anke patruna ta' dan is-seminarju. Il-Madonna ħarset lis-seminaristi fi żminijiet imwera, ħarsithom mill-mart u mill-gwerra. Din il-festa għadha tiġi ċċelebrata bis-seminaristi ta' Ruma sal-lum. Issir is-Sibt ta' qabel ras Irlandan. Id-devozzjoni komplit tinfirex mad-dinja. Fost il-persuni li jożew din id-devozzjoni insibu lil Signorina Pia Tavernelli, fundatriċi tal-istitut tagħna Spigolatriċi della Chiesa. Sa mill-bidu tal-vokazzjoni tagħha, Pia erħiet lilha nnifisha fidejn il-Madonna. Dejjem ħallit fidejja il-momenti ibsin tagħha. Bla dubju din id-devozzjoni Pia għaddieta lilna l-Ispigolatriċi. Kull waħda minna hija mħeġġa minn Pia biex hi wkoll terħi lilha nfisha fidejn Marija u permezz tagħha tiċċentralizza l-imħabba kollha tagħha lejn Ġesu. Nistidnukom biex terħu lilkom infuskom u lill-familji tagħkom fidejn Marija. Impoġġu f'riġlejja id-diffikultajiet tagħna. Bħal Pia nitolbuha. Għamilni ninoġo f'għajnejn Ġesu, bruħ bajda daqs is-silġ u tiddi bħax-xemx. Om tagħna, fiduċja tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu dejjem ikun infaħħar. Fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija ejja narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minnu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtijat tiegħi, bl-ikbar ħtijat tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġli, lill-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla, filori ta' smewiet, u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba.
infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġiel. Inroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja, il-qatt tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Meta jeżżu għarbil jibqa' fih l-iskart. Hekk ukoll min jarbel lilu nnifsu jaraf ħżunitu. Il-forn jgħaddi mill-prova xogħol il-fuħħari. Hekk ukoll bniedem tarfu minn kliemu. Il-frott jikxef kemm bidwi ikun ħsieb is-siġra. Hekk ukoll kelma tikxef ħsieb qalb il-bniedem. Tfaħħarx bniedem qabel jitkellem, għax hekk jiġu ippruvati n-nies. Il-kelma tal-mulej. Tajjeb li nfaħħru l-mulej, tajjeb li nfaħħru l-mulej, tajjeb li nfaħħru l-mulej, li nannu lill-ismek inti l-oli, inxandru fil-għodu t-tiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek. Tajjeb li nfaħħru l-mulej. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċedru tal-Libanu jikber, imħawlin f'dar il-mulej, iħadru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Tajjeb li nfaħħru l-mulej. Sa fiex juħitom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura, biex ixandru li ġustu il-mulej blata tiegħi u ebda ma jinsab fih. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, meta dak li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' taħsir, meta dak li jmut jilbes l-immortalità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Imbelat il-mewt fir-rebħa. Fejn hija mewt ir-rebħa tiegħek? Fejn hija mewt in-niggiża tiegħek? In-niggiża tal-mewt hi d-dnub u l-qawwa tad-dnub hi l-liġi. Niżħaj lil Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk ħuti eżiż, żommu sħiħ, titħarkux, ħabirku dejjem fil-ħidma tal-mulej. Kunu għafu li l-ħidma tagħkom fil-mulej mhijiex għal xejn. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Jista' għama imexxi għama ieħor, mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiplu
mhuwiex aqwa mill-imgħallem tiegħu. Imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħall-imgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna f'għajnħuk u ma tarax it-travu li għandek f'għajnejk int? Kif tista' tgħidlu lil ħuk, ejja neħħilek it-tibna li għandek f'għajnek, meta m'intix tara t-travu li għandek f'għajnejk int. Jew iġ bieħor, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int, ħalli mbagħad tara sewwa kif neħħi t-tibna minn għajn ħuk. Ma hemm siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tim mix-xewk, anqas il-għeneb mill-għolieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb, u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Il-kelma tal-mulej. Qed niċċelebraw flimkien il-lejla t-tifkira tal-Madonna tal-Fiduċja. X'għandu x'jaqsam mal-fiduċja il-Vanġelu tal-lum? Ġesu jitkellem b'mod ċar ħafna tax jiġri ħafna drabi fil-ħajja tagħna. U jxabbaħna ma' omja jmexxu l-omja u t-tnejn naqgħu fil-ħofra. Imma fil-Vanġelu Ġesu diversi drabi jagħmel il-miraklu illi jagħti d-dawl lil minu għama. Għax id-dawl jista' jagħtihulna biss Alla. Fi kliem ieħor, jekk aħna rridu direzzjoni, jekk aħna rridu nagħmlu għażliet, jekk għandna bżonn nagħmlu deċiżjonijiet importanti fil-ħajja, id-dawl l-iktar qawwi u l-iktar veru jagħtihulna biss Alla. Il-bqija nibqgħu omja immexxu lill-omja. U jkompli Ġesu, ħafna drabi meta jien nippretendi li jien dawl, indur fuqek u ngħidlek inti dlam. Meta jien nippretendi li naf, indur fuqek u ngħidlek int ma tafx. Meta nippretendi li jien mixi sew, indur fuqek u ngħidlek int m'intix mixi sew. Imma dan kollu lil Ġesu ma jogħġbux. U jgħidilna fil-Vanġelu, jekk tara t-tibna f'għajnħuk, kif ma tarax it-travu li għandek f'għajnek int. Fi kliem ieħor iktar sempliċi jgħidilna tiġġudikax. Tiġġudikax. Meta niġġudika persuna, x'inkun qiegħed nagħmel? Inkun qiegħed nagħlaqha f'kaxxa u ma nħallihiex toħroġ minn hemm għax dak hekk. Dak hekk. U minix intih ċans ikun differenti minn hekk. Għax il-mara tiegħi tieħu għalija. Allura jrid noqgħod attent kif inkellimha. Tgħidli imma jekk hekk, imma l-mara tiegħek mhix biss hekk, iktar minn hekk. Jekk int f'moħħok għandek li l-mara tiegħek hija hekk, il-mara tiegħek hekk se tibqa' għax int hekk se tibqa' tikkunsidraha. M'intix tagħtiha ċans tkun differenti minn hekk. Bħal dak ir-raġel li mar fejn saċerdotu qallu il-mara tiegħi dejjem tgerger li jien m'iniex romantiku. U s-saċerdot qallu isma' qallu intu sejr id-dar, ixtri bukkett wart. U għattijula, dak xtara l-wart, u martijula, jagħtihula lill-mara tiegħu. X'taħsbu li kienet ir-risposta? Fejn sibtu dal-bukkett tal-wart?
Min meta law sirt romantiku? Interessanti, Imma dan hu il-mod tagħna ta' kif nirreaġixxu il-ħin kollu, naqflu lil xulxejn f'ġudizzju. Fi kwadri fissi. X'inhu l-maqlub tal-ġudizzju? X'inhu l-maqlub tal-ġudizzju? Il-fiduċja. Meta jien nafda fik li inti kapaċi tagħmel aktar mill-iżbal tiegħek. Kapaċi tkun aħjar minn dak li int. Kapaċi taġixxi b'mod differenti minn kif qed taġixxi. Qiegħed insemmi xi ħaġa ta' veru u serja ħafna, nagħmluha ħafna mat-tfal tagħna. Kif timmaġinah jent li l-ibnek il-bintek minn għandu tfal żgħar imma anki minn għandu l-kbar jew minn għandu nepputijiet? Kif timmaġinaw 5 snin oħra? Għaliex? Għax jentek se ġġib ruħek miegħu kif qed timmaġinah li se jkun 5 snin oħra. Jekk int għalik it-tifel kiesaħ, int se ġġib miegħu, se ġġib ruħek miegħu bħalli kieku 5 snin oħra se jkun kiesaħ. U hekk se jibqa' kiesaħ. Jekk int tittama tafda tara li lien mill-kwadru li fih ċappastu, tara li lien mill-ġudizzju li int għamilt, jekk int tafda, jekk int tagħtih ċans, dak it-tifel jieħdu dak iċ-ċans. Dal qed jgħidilna Ġesu, tiġġudikax, taqfilx, għati ċans. Din hija l-Madonna tal-fiduċja. Il-fiduċja ta' Marija li kapaċi tafda lil Ġesu, tifel ta' 12 sena, idur waħdu ġo Ġerusalem. U meta ssibu tkun li biżżejjed biex tammetti li ma fehmitux lil Ġesu. Sallu jgħid imma huma ma fehmuhx. Il-fiduċja ta' Marija illi fl-istorja tal-Knisja minn żmien għal żmien tiġi żżurna fid-derit tagħha anki hawn ġewwa dan is-santwarju. Għaliex? Għax temmen li aħna nistgħu nkunu aħjar, fiduċja. Imma temmen tassew. Aħna nistgħu nkunu aħjar. Ew nitolbu lil Marija tal-fiduċja biex flok ġudizzi fuq xulxejn, flok naqflu lil xulxejn, ġewwa l-konvinzjonijiet u l-idejat li nagħmlu fuq xulxejn, nagħtu ċans, ikollna fiduċja. Kemm minna diġà nitilqu b'qalbna maqtuwa fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, fir-relazzjonijiet ma' wliedna, fir-rigward tal-Knisja, jinbidlux l-affarijiet jew ma jinbidlux. Kemm nitilqu b'qalbna maqtuwa. Ew nitolbu lil Marija, lil Madonna tal-fiduċja, il-lejla tatina aktar fiduċja milli ġudizzju f'ħajjitna. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verxi u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu.
Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missi. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Aħna nroddu ħajr lil Alla llum għax tagħna rebħa sħiħa fuq il-mewt u d-dnub permezz ta' Ibnu Ġesu. Nitolbuh il-grazzja li nibqgħu sħaħ fil-fidi, qawwijin fit-tama u kollna ħeġġa għall-emil it-tajjeb. Wettaq il-Knisja tiegħek mulej fil-ħidma tagħha biex tkompli l-missjoni ta' Kristu ibnek fid-dinja u twassal il-bxara tajba tas-salvazzjoni sa truf l-art kollha nitolbu. Saħħaħ il-fidi tal-poplu tiegħek ħalli kull wieħed jagħmel dak li jusewwa quddiemek u jagħtik kotra ta' frott ta' emejjel tajba nitolbu. Sieħeb fil-glorja ta' dejjem lil-mejtin kollha li dejjem jgħixu bit-tama tad-dejra tiegħek fil-glorja nitolbu. Għenna narblu l-imġiba kollha tagħna ħanarfu x'inhuma nuqqasijietna biex neħilsu minnhom nitolbu. Rażżam fina l-gburija li ma tħallinix naraw in-nuqqasijiet tagħna u twassalna biex inkabru in-nuqqasijiet tal-oħrajn nitolbu. Kif tafu intom nhar l-erba' bl-għajnuna Talla nibdew iż-żmien għażiż tar-Randan. Ejjew nitolbu lil mulej il-koll flimkien biex nibdew mixja ma' xulxejn li twassalna biex niċċelebraw kull wieħed u kull waħda minna fil-qalb tiegħu, fil-komunitajiet tagħna, id-tbatija, il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll biex iż-żjara li l-Papa ser jagħmel f'pajjiżna isservi biex nitħeġġu spiritwalment u aħna s-saċerdoti u dawk il-lajċi responsabbli nitħeġġu iktar pastoralment. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet talba għal-familji tagħna. Mulej Alla tagħna, niżżuk ħajr, għax bibnek Ġesu intajtna rebħa sħiħa fuq id-dnub. Żommna dejjem marbutin miegħek, ħalli ma nieqfu qatt infaħruk għal kobor tat-tieba u l-ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, inti tatina l-ġid tal-art
biex minnu nġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fija. Qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla għeda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll l-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqadsa u Malla Marija, mal-Arus Kastissimu tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tant għandu fiduċja fina Alla l-missier, illi hu ħanin
ħanejn jiġifieri jilqana jaċċettana kif aħna. Ħanejn jiġifieri minn barra l-ħażejn li aħna nagħmlu jara fina wkoll it-tajjeb. Ħanejn ifisser li qatt ma jikkundannana, imma jikkundanna biss il-ħażin li nagħmlu. Ejw nduru lejh, dan li għandu fiduċja kbira fina u nitolbuh biex ikabbarna fil-fiduċja fih u lejn xulxin flimkien. Missirna li inti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrid, issa eħlisna mit-tejn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla, tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu il-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Istejt kelma waħda, ħaruf tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. الجسم والدم ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem.
nitolbu. Tmajtna mulej bl-ikel li salvana. Is-sagrament li bih fil-ħnina tiegħek tajjixna fuq din l-art. Fit-tiba tiegħek kamel li permezz tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kif tafu nar l-erba nibdew iż-żmien għaddejs tar-Randan u għalhekk barra li fil-quddies isir tqejt tal-irmiet infakrukom li huwa jum ta' sawm u astinenza. Aktar u aktar aħna mħeġġin biex nilqgħu l-appell li għamlilna l-Papa Franġisku biex din il-ġurnata tkun ġurnata ta' sawm u talb għal paċi. U għalhekk f'dan is-santwarju sejjer ikun hawn ġurnata adorazzjoni Ewkaristika. Din tibda mill-10 sas-6:30 ta' filgħaxija biex imbagħad fis-6:30 niċċelebraw l-aħħar quddiesa. Matul il-ġranet tar-Randan niltaqgħu wkoll biex fit-8:15 ngħidu it-talb tas-salmi flimkien. Imbagħad l-erbgħat kollha tar-Randan, jiġifieri mhux minna l-erba' li ġej, l-erbgħat l-oħrajn, ikollna wkoll il-meditazzjoni fuq il-kelma ta' Alla. Ikollna waħda fid-9 ta' filgħodu u l-oħra fis-7 ta' filgħaxija. Il-programm dettaljat issibuh anke fil-bulletin. Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Lejla tajba. Il-maqdes ta' Pilu, il-firxet id-dija, li tixet imħabetek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Bejba Karmela, għawlek sebħajt, sabiex tiġi żurek, fisħlejk li narajt.